I-13 il-kabinet minn mindu Malta ħadet l-indipendenza ħal-ġurament il-ġimgħa wara nofsinhar. 15 il-Ministru u 10 segretarji parlamentari kienu maħtura mill-President ta' Malta Mari-Luis Kulejro Preka fuq il-parir tal-Prim Ministru taħt il-firma tagħha u bis-siġil pubbliku. Uħud u ġodda u oħrajn b'esperjenza twal. Kull membru tal-kabinet ħalef li solennement, fedelment u skont il-kuxjenza jaqdi id-dmirijiet tiegħu. Chris Cardona ħal-ġurament bħala l-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji żgħar. Everest Bartolo reġa' inħatar bħala il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, Joe Mizzi inħatar bħala Ministru għall-Enerġija u l-Immaniġġjar tal-Ilma, Elena Dalli ħadet il-ġurament bħala Ministru responsabbli mill-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza. Edward Cicluna kien ikkonfermat Ministru għall-Finanzi. Konrad Mizzi ħal-ġurament bħala Ministru għat-Turiżmu. Michael Farrugia nħatar Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali, filwaqt li Owen Bonnici kien ikkonfermat bħala Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali. Ikkonfermat ukoll José Herrera fil-kariga ta' Ministru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima. Chris Fern ingħata l-konferma wkoll bħala Ministru għas-Saħħa. Carmelo Abela ħal-ġurament ta' Ministru responsabbli mill-affarijiet barranin u l-promozzjoni tal-kummerċ. Ian Borg inħatar Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali, filwaqt li Ġustin Karwana saret il-Ministru għall-Gżira Awċija. Michael Falzon inħatar Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali. Silvio Xkembri ħal-ġurament ta' Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji, Ekonomija Diġitali u l-Innovazzjoni. Giulia Farrugia natat ir-responsabilità tas segretarju parlamentari responsabbli mir-riformi, ċittadinanza u simplifikazzjoni. Clifton Grima nħatar segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ, sport u għaqdiet volontarji, filwaqt li Aaron Farrugia nħatar segretarju parlamentari għal fondi Ewropej u dialogu soċjali. Silvio Parnis sar segretarju parlamentari għal Gvern Lokali u Komunitajiet u Deo De Battista segretarju parlamentari responsabbli mill-protezzjoni tal-konsumatur u Valletta 2018. Clint Camilleri ħal-ġurament bħala segretarju parlamentari għall-Agrikultura, Sajt u Drittijiet tal-Annimali. Chris Ġus inħatar bħala segretarju parlamentari għall-Ippjanar u s-suq tal-proprjetà. Rodri Galdes inħatar segretarju parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Tony Ġus Deċelis inħatar segretarju parlamentari fis-settur tal-persuni b'diżabilità u anzjanità attiva. Fil-waqt illi l-iżgħar membru fil-kabinet huwa d-deputat Awċi Clint Camilleri fl-età ta' 29 sena, l-iktar membru anzjan huwa l-Prof. Edward Cicluna bl-età ta' 70 sena. Madankollu l-età medja tal-kabinet hija ta' 47 sena u dan minħabba li l-Prim Ministru għażel għadd ta' membri żgħażagħ. Il-25 membru tal-kabinet ta' Joseph Muscat jibdew bil-ħidma tagħhom fil-ministeri rispettivi minn għada biex minnu fih jibdew jimplementaw il-manifest tal-aqwa żmien ta' pajjiżna.